Mill-jum tat-Tlieta Malta ser tkun qed tilqa' l-Kompetizzjoni Internazzjonali Open tad-darts fuq jumejn fil-Kumpless Sportiv ta' Ħal Kirkop mal-250 atleta internazzjonali tad-darts minn 14 il-pajjiż differenti ser ikunu qed jikkompetu kontra xulxin. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tad-darts, Roderick Zammit, għalilna kif l-Assoċjazzjoni għamlet l-almu tagħha biex din il-kompetizzjoni tħalli impatt pożittiv ukoll fuq ix-xena lokali ta' dan l-isport. Investejna wkoll fejn ġibna plejer internazzjonali, professional player mill-PDC, Chris Doby, caller ukoll tal-PDC kif ukoll ħajkonna preżentatriċi tal-Sky. U r-raġuni hija biex fil-finali nagħtu esperjenza lil-lokal ta' dak kollu li naraw fuq it-television bażikament meta jsiru t-top levels competition tal-PDC. Tkellimna wkoll mal-atleta professjonali tad-darts Chris Doby li qalilna kif qed iħares il quddiem lejn din il-kompetizzjoni sabiex f'dawn il-jiem ikollu wkoll l-opportunità jitkellem mal-plejers żgħażagħ Maltin u jgħinhom jikkonsolidaw il-futur tagħhom f'dan l-isport. I'll look forward to meeting the kids and trying to help them prolong their future and see hopefully a couple of them take off and enjoy the darts and hopefully get to the PDC level like myself. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo stqar kif huwa grazzi għal diversi niċeċ ta' turiżmu fosthom dak sportiv li dan is-settur tant importanti f'pajjiżna reġa' qed iqum fuq saqah wara l-pandemija. Bartolo qal li dan jawgura tajjeb li fis-snin li ġejjin pajjiżna jkun iċ-ċentru ta' eċċellenza turistika. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima stqar li kompetizzjonijiet bħal dawn f'pajjiżna huma investiment fix-xena sportiva lokali. Għal darb'oħra din nuru kif bħala pajjiż kapaċi propju permezz ta' kollaborazzjoni impoġġu isem pajjiżna fuq il-mappa internazzjonali f'dak li għandu x'jaqsam bħala l-isport. Darba l-isport tad-darts.